tanta sema il-kodba jisjimon fiskit il-kalma tijak tkun jiddaw Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut inġbarna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija, ejjew nitħejjew billi fiskit ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej. Iben Alla li twelit minn xebba u sirt ħuna mulej ħniena. Iben il-bniedem li taf tagħdar in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmejn Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Franceska, Saverja u Giuseppe Piscopo. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa u għamiltna wliet adottivi tiegħek, ħares bit-tieba lejn l-uliet eżistijek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jien issa nifraħ bid-dbatijiet tiegħi minħabba fikom. Għaliex bihom jien għandem f'ġismi dak li jonqos mid-dbatijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Tagħha jiena sirt Ministru. Skont ma dani nagħmel Alla għalikom. Jiġifieri li nxandar b'mod sħiħ il-kelma ta' Alla. Il-misteru li kien moħbis miż-żminijiet u l-ġenerazzjonijiet kollha u li issa hu marraf lill-qaddisin tiegħu lil dawk li Alla ried jarrafhom kemm huwa kbir l-għana tal-glorja ta' dan il-misteru fost il-pagani li hu Kristu fikom, it-tama tal-glorja tagħkom. Lilu aħna nħabbru l-medmin kollha u nwissu u nagħlmu lil kulħadd bl-erf kollu biex inwasslu lil kull bniedem għal perfezzjoni fi Kristu. Għalhekk jiena nitħabat u nistieled bis-saħħa tiegħu li tinsab taħdem fija bil-qalwa kollha tiegħu. Irridkom tkunu tafu kemm kelli nistieled minħabba fikom u minħabba f'dawk li joqogħdu f'Laodiċja u oħrajn li qatt ma raw wiċċi b'għajnejhom. Dan nagħmlu biex inqawwilhom qalbhom u jinġabru l-koll flimkien fl-imħabba. Ħalli jaslu għall-għana tal-fehma sħiħa u l-għarfien tal-Ministeru ta' Alla li hu Kristu. Fih hemm moħbija it-teżori kollha tal-erf u l-għaqal. Il-kelma tal-Mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu falla s-salvazzjoni u l-ġieħ tiegħi. Ngħidu, falla s-salvazzjoni u l-ġieħ tiegħi. Falla biss il-mistrieħ ta' ruħi għax minn għandu tiġini t-tama u biss il-blata tas-salvazzjoni tiegħi u l-ken tiegħi xejn ma jċaqlaqni. Ngħidu,
falla s-salvazzjoni u l-ġieħ tiegħi. Ittama fih f'kull żmien u poplu. Iftħu qalbkom qudiemu. Alla hu kien għalina ngħidu. Falla s-salvazzjoni u l-ġieħ tiegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'jum is-Sibt, Ġesu daħal fis-sinagoga u qagħd jgħallem. Kien hemm raġel li kellu idu l-leminija nieċfa. Il-kittieba u l-Fariżej kienu moħħhom fih biex jaraw jekk ifejjaqx f'jum is-Sibt ħalli bekk isibu fuq xiex jixluh. Iżdu wara f'ħsibijiethom u qal lir-raġel li kellu idu nieċfa, qum u oħroġ fin-nofs. Dak qam u ħareġ fin-nofs u qalilhom Ġesu, ħa nistaqsikom ħaġa. X'jiswa nhar ta' Sibt? Tagħmel il-ġejt jew tagħmel id-deni? Is-salva ħajja jew teqrida? U xeħed ħarsa madwaru fuqhom il-koll u qal lir-raġel, mitt idek. Hekk għamel dak. Widu reġgħet saritlu qawwija u sħiħa. Iżdu huma xelu bil-korla u bdew jiddiskutu bejniethom x'se jagħmlu b'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Jekk hawn xi ħaġa żisħuti fil-ħajja li tmissna lkoll huwa t-tbatija. Aħna ngħidu s-salib. Ma jagħmilx distinzjoni bejn għani u fqejr. Il-koll xi darba jew oħra ngħaddu minn mumenti ibsin fil-ħajja. U tgħid San Pawl x'rid jgħidilna llum fl-ewwel qari. Dik is-sentenza forsi ftit stramba. Jien issa nifraħ jgħidilna bit-tbatijiet tiegħi minħabba fikom. Għaliex bihom jiena ntemm f'ġismi dak li jonqos mid-tbatijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. L-ewwel nett mena mid-tbatijiet ta' Kristu hemm xi ħaġa nieqsa, le żisħuti. Id-tbatijiet ta' Kristu huma sħaħ fihom infushom. Kristu għamel dak kollu li seta' jagħmel għal fidwa tagħna bit-tbatija u l-mewt tiegħu fuq is-salib u bir-rebħa tiegħu fil-qawmien mill-imwiet. Allura x'rid jgħid San Pawl? L-ewwel nett eżisħut it-tbatija fija nnifisha mhix pożittiva ta'. Alla ma ħalaqiex fil-bidu msibu mkien li Alla ħalaq it-tbatija. It-tbatija daħlet tagħmel parti mill-bniedem għax id-dnub għażel li jitbiet minn Alla. Għax il-bniedem għażel li jitbiet minn Alla żisħuti. U allura San Pawl x'irid jgħidilna? Irid jgħidilna jiena it-tbatijiet tiegħi naqadhom mas-salib ta' Ġesu u nofrihom bħala talba għas-salvazzjoni tagħkom. Iva żisħut it-tbatija tagħna mingħajr Ġesu hija kundanna. It-tbatija tagħna meta naqduha mas-salib ta' Ġesu issir l-aqwa talba li nistgħu nagħmlu aħna l-bnedmejn. Ovvjament l-aqwa talbi hija l-quddiesa, ma l-quddiesa mhijiex tagħna. Il-quddiesa tagħinna l-mulej, aħna nieħdu sehem fiha. L-aqwa talba li nistgħu nagħmlu aħna hija meta s-salib tagħna nibdluh f'talba żisħuti. U dan naqdu anke mal-quddiesa. Għalhekk San Pawl qed jgħidilna it-tbatija tagħna meta naqduha mas-salib ta' Ġesu mhux talli mhix moħħlija, għalhekk jgħidilna jiena nifraħ
bit-tbatijiet tiegħi, għax San Pawlu bħala opportunità biex joffri l-aqwa talba għal ġid tal-komunità tiegħu. Mela t-tbatija tagħna meta naqduha mas-salib ta' Ġesu, issir esperjenza kbira ta' grazzja u ta' barka għalina u għal ħafna oħrajn permezz tagħna. U l-Vanġelu il-Farizej kellhom dal ħafna liġijiet l-għamluhom huma jew l-antenati tagħhom bħal nhar ta' Sibt kemm trid timxi biex ma tiksirx is-Sibt, ma tistax tfejjaq f'jum is-Sibt. Kienu liġijiet kontradittorji kontra l-imħabba, l-ebda liġi ma tista' tkun kontra l-imħabba. U Ġesu x'qed jgħidilna? Li dejjem jiswa tagħmel il-ġejt, qatt ma jiswa tagħmel id-deni, dejjem għandek tagħmel it-tajjeb u tgħin u tħobb il-proxmu tiegħek, qatt mhu l-waqt li tagħmel il-ħażin jew li tweġġa' qalb il-proxmu tiegħek. Ejjew eżis ħut illum mena nitolbuh il-mulej biex din il-kelma Alla nżommuha f'moħħna u f'qalbna. Xi niżurna s-salib bħal San Pawl indur lejn is-salib ta' Ġesu u nofruh bħala talba mas-salib ta' Ġesu għal salvazzjoni tagħna u ta' oħrajn. U nfittxu li dejjem u f'kull opportunità f'ħin tajjeb jew le li nagħmlu l-ġejt, li nuru mħabba lejn xulxejn u lejn kulħadd. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Alla l-missier tagħna li qiegħed fis-smawiet irid jagħmel minna poplu f'mixja lejn is-sema pajjiżna ma' quddiem ma' Kristu t-tama tagħna nitolbu ngħidu mulej iftakar fil-poplu tiegħek. Mulej iftakar sabiex li m'għamdin kollha jsiru perfetti fi Kristu, obbedjenti għar-rieda tal-missier u solidali mal-bnedmin kollha nitolbu mulej iftakar fil-poplu tiegħek. Sabiex il-bnedmin ta' rida tajba iħallu l-kelma ta' Alla tibdilhom, ħajjaħdmu għall-għaqda u l-verità fost ħutom il-bnedmin l-oħra nitolbu mulej iftakar fil-poplu tiegħek. Sabiex dawk li għaddejjin minn xi prova jew mart isibu sens għad-tbatijiet tagħhom billi jaqduhom mad-tbatijiet ta' Kristu għal fidwa tad-dinja nitolbu mulej iftakar fil-poplu tiegħek. Biex il-koll kemm aħna ikollna sens ta' tieba u intelligenza biex nibnu soċjetà aktar ġusta u paċifika nitolbu mulej iftakar fil-poplu tiegħek. Ejjew issa ftit momenti ta' skiet. Naħseb il-koll kemm aħna għandna xi salib. Ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu u ngħidlu mulej das-salib tiegħi naqdu mad-tbatija tiegħek. Ħatressaq lili u ħafna oħrajn lejk u timlina bil-grazzja u l-barka tiegħek u bil-imħabba lejn xulxejn. Għatina mulej li nintelqu fidejk fiduċja sħiħa ċerti li dejjem tismana bibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej miħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqutejn ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddejs bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, nbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi Alla tiegħi, mulej tiegħi Alla tiegħi, mulej tiegħi Alla tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Franceska Saverja u Giuseppe Piscopo. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u Tagħna Marija.
mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jien trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Iżda
Ngħidulu grazzi bil-qalb eżis ħuti lill-mulej għal din l-Ewkaristija. Ngħidu bil-qalb flimkien, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Kjoġobkom l-wieqfa? Nitolbu. Mulej inti titma' lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel bis-saħħa ta' doni kbar moti għalilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nixtieqilkom il-koll il-jum it-tajjeb.